Nies qrib il-kap nazzjonalista Adrian D'Elia qed iwaħħlu fid-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li liħja l-messaġġi bejn Adrian D'Elia u Jorgen Fenech. Messaġġi li ġew ippubblikati fit-Times juru kif kien Fenech li dejjem prova jaqbad diskursati ma' Adrian D'Elia. Dan qed iwassal għal suspett li Jason Azzopardi għamel dan biex iwassal għal vot ta' sfiduċja f'Adrian D'Elia u aktar inkwietu ġlied fil-Partit Nazzjonalista. Dawn il-messaġġi reġgħu qajmu gwerra oħra fil-Partit Nazzjonalista, bid-deputati tal-fazzjoni Buzuttil rikbu fuq din l-istorja f'tentattiv ieħor sabiex ineħħu lil Delija minn kap. Il-mowbajl tas-suspettat mandant fil-til ta' Defni Karwana Galizja Jorgen Fenech ilu minn Novembru għand il-Pulizija. Il-Pulizija eżaminat dan il-mowbajl u ħadet dawk il-messaġġi li jistgħu jkunu kruċjali l-investigazzjonijiet. Jirriżulta li fil-mowbajl ta' Jorgen Fenech instabu eluf ta' messaġġi. Fosthom messaġġi bejnu u bejn Adrian D'Elia. Sorsi li huma viċin ħafna tal-kap nazzjonalista Adrian D'Elia qalu lil dan l-istazzjon li D'Elia mhux jeskludi li hemm xi tmoħbija wara l-pubblikazzjoni ta' dawn il-messaġġi. Is-sorsi tagħna qrib il-kap qalulna li Adrian D'Elia mhux jeskludi li wara l-pubblikazzjoni ta' dawn il-messaġġi hemm id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi. L-avukat Jason Azzopardi qed jidher bħala parte ċivili għall-familja ta' Defni Karwana Galizja. Mhux l-ewwel darba li kien hemm suspett li Jason Azzopardi uża dan l-irwol sabiex jikseb informazzjoni dwar l-investigazzjonijiet fil-til ta' Karwana Galizja mingħand l-investigaturi fil-til. Is-sorsi tagħna qalu li Jason Azzopardi se ta' uża l-informazzjoni li jikseb għal gwadan politiku. Is-sorsi tagħna qalulna li kien għalhekk li Adrian D'Elia ma eskludix li hemm xi tmoħbija għax il-messaġġi ħarġu fl-istorja li kellu l-ġurnalist Jacob Borch, persuna qrib tal-fazzjoni Buzuttil, fosthom id-deputati Jason Azzopardi, Beppe Fenech Adami, Kerel Akwelina, Taris Komodini Kakija u David Take. Illi il-ġurnalist tat-Times Jacob Borch xaħat qed nassumi. Għax ma jgħidx minn fejn qed tinġib din l-informazzjoni, ikkreaw qisu chat tal-WhatsApp biex b'xi mod jimplikaw lili ma' Jorgen Fenech u jgħidu li kelli xi konnessjoni. Nhar il-Ħadd, D'Elia kien konxju li dawn il-manuvri ġejjin minn xi ħadd li jrid jattakkah. Dawn huma kollha manuvri biex jippruvaw jattakkaw lili bħala kap tal-Oppożizzjoni. Qabel ġew ippubblikati dawn il-messaġġi, id-deputat nazzjonalista David Take poġġa lil Adrian D'Elia taħt investigazzjoni meta reġa' rrepeta l-allegazzjoni li għamel sena ilu li D'Elia ġie offrut flus mingħand Jorgen Fenech sabiex jiġi imminat David Kaza. Kemm kien l-ammont illi offra Jorgen Fenech biex David Kaza lil partit ma jiġix elett? Inti forsi informat jew ma nafx jekk intix informat? Illi offra 50,000 euro Jorgen Fenech biex Kaza ma jiġix elett. Minkejja dawn l-isforzi sabiex itajruh minn kap, Adrian D'Elia qed jinsisti sabiex ikun jaf il-verità kollha fuq id-deputati tiegħu. Fosthom min kien id-deputat nazzjonalista li kien jikol b'xejn u jitlob kmamar b'xejn fil-lukanda Hilton mingħand Jorgen Fenech. Jew min kien joffri servizzi legali lil Jorgen Fenech jew kumpanniji tiegħu. Ħadd, sirt taf minnu d-deputat illi talab kamra lil Jorgen Fenech kien imur jikol b'xejn għand Jorgen Fenech, sirt taf minnu dan id-deputat? Le, għadna ma sirtx naf, u dik hija importanti wkoll. Il-proof, sawa, b'evidenza. Illi toħroġ il-verità kollha fuq kulħadd. Mhux biss fuq iċ-chats, fuq il-komunikazzjonijiet ta' kulħadd, fuq in-negozju ta' kulħadd.